Il-każ ta' John Spiteri li jinsab infittex mill-awtoritajiet Taljani brabta mal-involviment tiegħu fi ċriki ta' traffikar ta' droga irid jerġa' jibda mill-bidunet. Id-deċiżjoni ngħatat mill-imħallef Giovanni Grixti li kien qed jisma' l-appell fil-qorti kriminali dan wara li x-xahar li għadda ġiet miċħuda l-estradizzjoni tar-raġel Malti lejn l-Italja. Issa l-imħallef Grixti annulla d-deċiżjoni oriġinali bil-każ se jibda mill-bidunet. Kif f'Diċembru li għadda meta l-Pulizija Taljana ħarġet arrest warrant fil-konfront ta' Spiteri wara investigazzjoni li kienet mifruxa fuq 4 snin sħaħ u wara raids illi saru f'diversi proprjetajiet fl-Italja. Il-mira ta' dawn ir-raids kienu familji allegatament assoċjati mal-mafja u maċ-ċriki ta' traffikar ta' droga. F'Ġunju l-proċeduri kontra John Spiteri kienu waqgħu wara l-avukati Franco De Bono, Charles Mercia u Francesca Sarb attakkaw il-validità tas sistema tal-allert marbuta ma' żona Schengen u li kienet parti mill-mandat ta' arrest. L-uffiċċju tal-AG sussegwentament kien appella minn din id-deċiżjoni.